cel toaie bujdaka. Min jaf xi ġelu jkun ferħan, ħadd jista' jkun għandu tweġiba f'din qalbi nisselli l-fejqan. Tbissima li uritni dak li mallimni ħass, xhieda ta' ferħi sboq il-kliem li ma jista' jintemm qatt. Xhieda ta' ferħi sboq il-kliem li ma jista' jintemm qatt. Dan l-isqof ġdid dan il-kuraġġ f'din dinja li tinsab bilanċ, u f'din ir-ruħ hemm tama ġdida. L-verità li jinkonċħad, bissima li uritni dak li mallimni ħass, xhieda ta' ferħi sboq il-kliem li ma jista' jintemm qatt. Inturina dak il-ferħ quddiem ir-realtà, aqsam manna dak